7 persuni kienu arrestati wara sejba ta' droga u oġġetti relatati ma' traffikar u teħid ta' droga li saret f'residenza f'San Pawl il-Baħar. It-tlieta fil-għaxija l-ħabta ta' 9:30 il-Pulizija mill-Assa tal-Qawra kif ukoll Pulizija mir-Rapid Intervention Unit u mis-sezzjoni tal-Klib wettqu r-rejd fir-residenza fit-triq il-Mazzola. Hemm huma sabu fost l-oħrajn 20 gramma sustanza suspettata kokaina imqasma f'żewġ boros u traċċi ta' sustanza suspettata eroina kif ukoll miżin elettroniku. Dan wassal għall-arrest ta' siti residenza 5 irġiel oħra u mara li l-età tagħhom dvarja bejn it-33 u l-55 sena. Fil-post issejħet ukoll l-assistenza tal-Animal Welfare wara li fir-residenza instabu wkoll xi klieb. L-investigazzjonijiet mill-Pulizija mill-Assa tal-Qawra għadhom għaddejjin fil-waqt li siti residenza mistenni jitressaq il-qorti fil-jiem li ġejjin.